Tnieda proġett ta' 200,000 euro li se jsarraf fi żjed taħriġ għal ħaddiema tal-Kunsilli Lokali madwar Malta u Għawdex. Dan il-proġett qed jiġi finanzjat minn mekkaniżmu finanzjarju ta' Norveġja u hu mirat biex joffri aktar prinċipji lil ħaddiema dwar governanza tajba, trasparenza u kontabilità fit-tmexxija. Il-proġett se jitwettaq permezz ta' taħriġ forom differenti ta' inizjattivi kemm għal dawk eletti u anke ħaddiema amministrattivi. It-taħriġ se jingħata f'numru ta' attivitajiet. Il-proġett nieda f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għal Gvern Lokali Silvio Parnis. Is-Segretarju Parlamentari Parnis qal li l-iskop tal-proġett u li jitjiebu l-ħiliet sabiex joffru servizzi aħjar lil komunitajiet li jirrappreżentaw. Il-Kunsill Lokali se jkollin jigwaddew fejn ikollna lokalitajiet ta' eċċellenza. Aħna qegħdin nifhmu r-rol importanti li għandhom is-segretarji eżekuttivi fil-ħidma tagħhom fil-Kunsill Lokali u għal daqstant b'dawn l-inizjattivi, b'dan it-taħriġ, il-segretarji eżekuttivi se jkunu aktar aġġornati f'dak li jkunu qegħdin jagħmlu fil-Kunsill Lokali. Aħna meta ngħidu li rridu Kunsill Lokali, gvernijiet lokali ta' eċċellenza, mhux biss li tkun statement illi nemmnu fiha, imma rridu narawhom illi meta mmorru fil-Kunsill Lokali, in-nies hemm barra mhux ikunu parteċipattivi darba f'5 snin fil-Kunsill Lokali, ma jkunu qegħdin hemmhekk biex jagħmlu l-bidla fil-lokalitajiet tagħna. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia qal li trasparenza u l-governanza tajba huma prijoritajiet għal pajjiżna kif ukoll għall-Ewropa. Qal li fuq livell Ewropew qed isiru numru ta' inizjattivi u riformi f'dan il-qasam. Naraw li dawn it-temi qegħdin isiru riformi kbar fil-qasam Ewropew ukoll fuq livell Ewropew, imma wkoll fil-pajjiż b'diversi riformi li qegħdin nagħmlu u ma' Gvern Norveġiż iddeċidejna illi parti mill-fondi Norveġiżi jmorru wkoll għal dan it-taħriġ permezz ta' 200,000 euro illi issa se ninżlu fuq livell reġjonali u ta' Kunsill Lokali wkoll huwa importanti għaliex dan huwa parti mill-pjan holistiku tal-Gvern biex jimplementa riformi kollha li għandu qudiemu. Żied jgħid li l-fondi Ewropej qed jgħinu lil pajjiżi Ewropej jilħqu standards ogħla fil-qasam tal-governanza u t-trasparenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.